Tabret il-mewt ta' Mary Grek Catrici li kienet waħda mill-pionieri ta' xandir f'Malta u fost l-ewwel uċuħi li deru fuq it-televiżjoni Maltija meta beda x-xandir fl-1962. Hija kellha 88 sena. Imwilda għawdex fit-2 ta' Mejju tal-1937 hija bdiet il-vjaġġ artistiku tagħha minn età żgħira meta ingħaqdet mal-grupp ta' tfal Lilliputjani u sussegwentament komplet fil-qasam teatrali fejn iltaqat ma' Victor Grek illi aktar il-qudiem minn għadu fi żwieġ. Fil-bidu ta' snin 60 hija saret waħda mill-ewwel announcers fuq Malt Television flimkien ma' Charles Sabelamezzi. Il-vuċi distintiva u l-preżenza naturali tagħha minnu fih għamlita figura familjari fid-djar Maltin u Għawċin. Tul il-karriera ta' Mary Grek ħadmet bħala continuity announcer, rat l-aħbarijiet u rrapportat mill-Parlament fil-waqt li kellha wkoll karriera b'saħħitha fir-radju, b'radju drammi ma' artisti bħal Charles Clues u Victor Galdes. Hija kisbet ukoll esperjenza internazzjonali fosthom fuq Radio Corriere. Bħala attriċi deret f'produzzjoni popolari bħal Ipokriti, fejn interpretat il-karattru ta' Iva, kif ukoll f'Santa Monica, KC, One Star Hotel u It's Morris. Victor u Mary żżewġu nhar il-31 ta' Diċembru tal-1961 b'Victor Grek kien miet fit-18 ta' Jannar tal-2023 fl-età ta' 96 sena. Huma kellhom żewġ ulied u 3 neputijiet. Mary Grek tibqa' mfakra bħala figura ewlenija u pioniera li tat kontribut fundamentali għall-iżvilupp ta' xandir f'Malta, wirt il se jibqa' jgħix fil-memorja kollettiva tal-poplu Malti Għawċi.